Hija evidenti minn kliem il-Ministri ta' Robert Sabela li r-riforma fil-liġi tal-ippjanar mhix se tkun irtirata. Fil-fatt fil-kliem il-Ministru tal-Ambjent Mirjam Dalli, il-Gvern skonti se jkun qed jikkunsidra opinjonijiet differenti. Madankollu minkejja talba ta' diversi attivisti u NGOs u anka tal-Partit Nazzjonalista, il-Gvern mhux se jkun qed jirtira din il-liġi kontroversjali. Apparti minn hekk, il-Ministru baqgħet sikta meta ġiet mistoqsija fuq il-fatt li dawn il-liġijiet se jpoġġu f'riskju kbir iż-żoni ODZ. Tieħdu in consideration dawk l-opinjonijiet kollha differenti li hemm. Però Ministru jisu il-froġa saret, allura għalfejn ma tirtirawiex. Għandek il-fatt li lanqas għadha bdiet diskussjoni fil-Parlament. Ġifieri altru minn dak li qed tgħid inti u Froġa mhux jiena ta' Joseph Muscat għala. Għandek ukoll il-fatt li l-Uffiċċju tal-Prim Ministru ħabbar li ser ikun hemm dan id-dialogu biex jittieħdu in consideration l-opinjonijiet differenti. Laqdiet favur l-ambjent qed jinsistu li dawn il-liġijiet iridu jiġu irtirati b'mod sħiħ. Iżda skont il-Ministru Bonnici dawn l-emendi huma fid-direzzjoni tajba. Din ir-riforma hija waħda fid-direzzjoni tajba, hemm bżonn issir ilha ħafna biex issir. L-NGOs ambientali ma kinux l-uniċi li tkellmu kontra dawn il-liġijiet, e kif l-aħħar jiem tkellmet ukoll il-Kamra tal-Avukati. Illi spjegat li tali riformi se il-buta taħt fuq il-leġislazzjoni tal-ippjanar f'Malta u se impattaw direttament liċ-ċittadini Maltin u Awċin. Qudiem din il-kritika u wara l-mozzjoni importanti mresqa fil-Parlament mill-Partit Nazzjonalista, il-Ministru Mirjam Dalli komplet tinħeba wara d-diskussjoni mingħajr ma twieġeb it-tħassib tan-nies. Dwar dak li qalet il-Kamra tal-Avukati, ġifieri qalet li ħataqleb il-leġislazzjoni ta' taħt fuq ma dak taqbel. Issir diskussjoni u jittieħdu konsiderazzjoni daw l-aspetti differenti li jkunu qed jissemmew. Anke Owen Bonnici bqa' jiddefendi din il-manuvra tal-Gvern. Wieħed jifhem iktar lil xulxin fejn ma naqblux ngħidu ma naqblux, imma ħanerġa'. Minna ħadd jekk ma taqbilx li għandha tiġi tirata. Jiena nemmen illi r-riforma hemm bżonna. Bil-Ministru jibqa' jinsisti li din il-liġi hija importanti